Illum ser niddiskutu ftit id-Digital ID kif inhi marbuta mal-aġenda kollha ta' 21st century. Jew, stenna, id-Digital ID conspiracy theory? Nilqakom għal episodju ieħor Conspiracy Theory illum ser inkunu qegħdin nitkellmu fuq id-Digital ID. Ħaniddiskutuha, ħanaraw xemm warajja, ħanaraw it-tajjeb u ħanaraw il-ħażin tagħha biex niddiskuti dan għandi lil Clint Calleja miegħi fl-istudio. Grazzi tal-li ġejt. Grazzi tal-istedina. Ma' Clint mhix l-ewwel darba li ddiskutejt huwa persuna li jagħmel ħafna riċerka kif suppost jagħmel kulħadd wara kollox. Clint, il-famuża Digital ID. Iltqajt ma' ħafna nies jgħiduli imma Digital ID mhux qisha EID ikollok preżenza online li inti tmur biha kullimkien. Ifhimni kif impakkettata, n-nies dik il-perception jieħdu fuqha. Imma l-problema hi inti meta tmur affondo ħalli nkunu nistgħu nespondu naqra fuq is-suġġett. Waħda mill-ikbar problemi tad-Digital ID di mhix xi ħaġa xi esperiment, di xi ħaġa li actually meta tara ċ-Ċina diġà jopperaw biha. Anka l-Ingilterra ħad tidħol fis-seħħ tal-waqt. Ma kien hemm ħafna protesti, allura tefgħuha fuq ix-xelf, qed jippruvaw jaraw kif se jagħmlu n-nies qegħdin aware ħafna. Fil-verità hemm min from all over the place, ġifieri speċjalment min-naħa tal-Ewropa, u n-nies qed jiġu ħafna aktar konxi dwar dawn l-affarijiet li jiġu ishom imbuttati fuqna u sfurzati fuqna għax ultimately l-oġġettiv finali li għandhom kontroll totali fuqek bħala individwu. Għax ma' Digital ID hemm id-Digital Wallet. Illi ħajkun app illi fuqu ħajkollok kollox inti. My Health, ħajkollok il-liċenzji, ħajkollok forsi aċċess għal banek tiegħek u x'hekk. Ekku. Għax ħafna nies ma jarawx il-ħażin fih. X'hemm ħażin billi issa mhux għall-era diġitali sejrin li inti tifranka li tmur tikjuja x'imkien biex iġġib karta u li minn biċċa app tista' tniżżel kollox jew inkella inti mort u tista' tinsa l-ID card għax għandek kollox fuq il-mobile. Jiena nagħmilha vera kemm ilhom diħlin dawn l-affarijiet. Ħu pereżempju l-kont tiegħek tal-Melita jew tal-Epic jew whatever. Eżatt. Saret eħfef minn 20 san ilu jew tqal. Għax in-nies jgħidulek hija l-konvenjenza ta' xiex. Il-bank meta qabel inti kienu miftuħ mid-disa jinnaf sa daw għandek il-cashier tħalt dej illum issiba dil-ħaġa le. Xorta tispiċċa tikkjuja, xorta tispiċċa bil-komedi. Ġifieri di mhux inbilli jgħidlek isma' ħanaqtaw il-burokrazija aktar ħajżdiedu fil-verità l-burokrazija. Finali u l-oġġettiv primarju tagħha huwa letteralment il-kontroll komplet fuqek. La inti kif għattilkom qabel. Għalfej, mela, jena nibdewa. Di, mela inti, jekk jena nitkellem nikkritika l-gvern, jew f'dal-każ id-dittatura li għandna fi Brussell, jena msoqgħod indur mal-lewża fuq dal-programm. Id-dittatura li għandna aħna, se don't get me wrong, dawn l-affarijiet jiġu implementati minn ideoloġija globalista. Għalhekk ħafna drabi jena nħu sides ta' dawk li jkunu qed jisfidaw din l-aġenda, għax għalmenu qed joħolqu l-problemi u l-affarijiet ta' daw li jridu jimparaw fuqna tiġu delayed b'xi mod jew ieħor. Mhux joħolqu l-problemi, għalmenu isaqsu. Għax jiena jiddispjaċini ħafna meta nara nies illi jgħidu iva l-kollox mingħajr ma jsaqsu. Il-pros tismagħhom kollha, pereżempju Keir Starmer, il-Prim Ministru tal-Ingilterra qed ibih ħadi bħala. Biex inti taħdem ġewwa Great Britain, jew tgħix irid ikollok bil-fors id-Digital ID għala għax għajjejna naraw migrants li huma illegali, mela inti jekk inti mort l-airport jew mhux xorta kellek forma ta' dokument illi juri minn inti. Mhux hekk. Iġifri imma mbagħad il-cons. Ħadd ma jitkellem fuqhom, ħadd ma jsaqsi. Iżdri l-aġenda. Ma jekk toqgħod tara, di ħadna eżempju ċarb tal-COVID. Issa kulħadd qed jgħid vera, il-vaccines kienu ta' damage u kulħadd ħiereġ isma'. Sa frattant meta konna qed ngħidu aħna. Le għax dawk hekk u daw imġienen u ma jistax ikun u imma kulħadd ġi fi kliemna. Dawk in-nies li jgħidu li hija faċli li jkollok id-Digital ID għax tista' taċċessa s-servizzi iktar faċli online. Mela, ma ninsewx di dejjem inħobb ngħidha jien ma hija realtà li hawn Malta għandna aging population. Dawk l-anzjani kollha kemm ħajkunu kapaċi jinnavikaw fuq il-mobile, fuq l-app. Apparti hekk, kemm il-darba inti tmur biex
biex tipprova taċċessa servizz tal-bank, pereżempju, jew ta' xi ħaġa minn fuq il-mobile, tispiċċa mħalla l-barra jew ma tistax tidħol ġol sistema u tispiċċa ċempel xorta taqbdek il-answering machine u flok inti mort il-bank f'ras il-għajn on date, ħa tispiċċa tieħu l-ħin xorta. Eżatt. Dak li provajt ngħid l-ewwel, bażikament. Fej inti fil-prattika l-ħaġa ma taħdimx. Fuq għalek iċ-charge tal-mobile se tagħmel. Tifhem, is-serħila daw mhux il-mobile tal jipproġettaw, daw qed jipproġettaw ikun hemm ċippa ġofina, għax jiena dik l-ikbar kif taqbattajt aġenda li għadha ħax. Imma huma jġibu komdi għax inti in transitions kollha l-affarijiet bil-pass. Mela l-ewwel nibdielek bil-kard. Għajna kard tal-mobile għandi nużaw, mhux tal-mobile, teoriji tal-bank nużaw. Daqqa l-asbija, daqqa le, ma dejjem xorta nibqa' nippreferi l-cash. Imma xi kultant tajt taqbad uħal lest barra bid-daqq. Issa mbagħad ixxiftjaw mill-mobile, mill-kard għal fuq il-mobile, issib ħafna nies jew bir-Revolut jew jgħaddu il-pinnek tru x'ismu. Semmek wartu żgħar, imma semmek wasanna. Imma l-problema hi int imbagħad meta ħanidħlu fil-livell ieħor li jmiss u min irid jiċċekkja ta' ġifieri ilha li tiġi li ġiet għadha ma ġietx mainstream imma l-RFID ilha fuq 20 sena maħsuba. Ġifieri huma bil-mod il-mod jaraw jittestjaw is-suq, so to speak, kif għamlu b'tal-Covid bażikament, ġifieri dak kien it-test kollu. U inti fil-verita meta tiġi fiha mbagħad mhijiex prattika u taċċippa perikolosissima għax inti għandek a foreign object, an alien inside your body. U meta inti għandek il-vibrations, li deħlin bħal meta għandek minn mobile għal mobile, inti taf għandek frequency, għandek wavelength. L-istess, jekk inti ħajkollok implementata hemm ġew, ġifieri Alla jafx ħajkun qed jaffettwalek il-ġismek kollu. U kif jista' għax huma di from frequency they even access your mind. Fir-rigward taċ-ċippa, hemm xi pajjiżi li diġà qed timplementa din is-sistema jew le? Jekk mhux se jażbet jibdew jintroduċuha bil-ħabsin. Ġifieri l-ħabsin literalment esperiment. Ma nafx eżatt fejn eżatt biex inkun preċiż miegħek, imma u ovvjament tara regolari anke fil-films, ġifieri daħluha f'xi special forces u dawn l-affarijiet kollha. Dejjem xi tip ta' skuża għala di tagħmilha. Anke f'James Bond kienet ġifieri. Issa ma inti għalfejn jagħmlu ilek, inti tfakkirek f'James Bond, James Bond qal all right. Ma inti meta tiġi għaliha subliminally di għax tajtu mela all right u anzi cool għara James Bond hekk għamel. Imma tittara l-konsegwenzi tagħha biċċi tax-xogħol. Terġa' ċina pereżempju qas għandhom ċippa imma għandhom kamera skull imkien illi minn ġo fihom bil-biometrics ikunu jafu minn inti. Ġifieri anke tidħol tixtri ġo supermarket, taqqas għandek għalfejn tħallas għax inti ħireġ il-barra jinqata'lek. Taħħilek awtomatikament. Imma mbagħad mhux qed jgħidlek li isma' xtrajt wisq laħam inti dil-ġimgħa ma tistax bir-rexxien. Għax imbagħad ħadd tidħol. Aw fejn tibda tiġi iktar interessanti illi għal xiex ħadd intuża dik id-data, mela ngħidu għandna d-data kollha tagħna, aħna isna nżajna arwenin u qegħdin kollha fuq app online sewwa. Jiena ma ddejjaqnix essaċ sakemm dik id-data hija ċentralizzata għal pajjiżna ukoll xorta ma nafdax għax jiena ma nafda l-ħadd. Għas l-awtoritajiet ma nafdax jiena fi żmien il-Covid. Fi żmien il-Covid għalija jiena tradewni li ma ħallewniex nażel jekk nixtieq nieħu l-vaċċin jew le, pereżempju. Imma ngħidu sal-pajjiż iġġaħġaħa. X'jiġri jekk dik id-data tispiċċa parti minn blokk? Tinsiex illi aħna parti mill-blokk tal-Unjoni Ewropea? Jekk dik id-data tibda tiġi globalizzata mbagħad u jibda jkollu aċċess għaliha kulħadd. Mhux hekk. Ifhimni, hemm anke jekk id-data kollha tiġi ħekkjata, dawn m'għandhomx kontroll fuqhom dawn l-affarijiet ta' min irid. Għal kull darba kien hemm saying, għal kull cut nuts hemm xi ħadd kapaċi jiftħu. Ġifieri din l-istess ħaġa, inti jiena ħammur nespon l-affarijiet, allura it goes back, mela jien iktar jaqbel li immur lura milli navvanza l qudiem u nerġa' nitfaqna l-cash kollox taħt is-saqqu biex niftehmu metaforikament qed ngħidha, imma ġifieri għax għandi iktar kontroll fuq hekk jien il-biċċa tax-xogħol, jiena rrid l-individwaliżmu tiegħi, rrid il-freedom tiegħi. Min se jkollu aċċess għal dan il-poter għax inti id-dejta hija poter.
Ekku. Min se jkollu aċċessa li għaw x'intenzjonijiet għandu li hija ħażina. Xek. Però ħanamilha tal-avukata tax-xitana xem pereżempju kont qed nara Vox Pop l-Ingilterra, l-Ingilterra bħalissa taħraq ħafna Sew. is-sitwazzjoni. Iż-żgħażagħ li twildu fl-era teknoloġika jgħidulek jekk m'għandekx x'taħbi inti m'għandekx għalfejn tibża mill-digital Ma dak ID. l-argument kemm il-darba jagħmluh. Ma jena mhux hekk ngħidlek, jiena mhux ngħidlek jekk m'għandekx taqas, jien m'għandix naħbi. Ma nġibx il-containers ta' trap abjad minn xi smot nipprova naħbi il-dajja. Qed tifhem. Imma l-biċċa tax-xogħol mhux hemm tidħol, jien ngħid jekk inti ma taqbilx ma' xi ħaġa li hemm ħafna affarijiet ma' l-Istat tal-Unjoni Ewropea fej jien għandi kontra ġifieri, jiena nisjafuni issa bajna ma naħmilix l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea huwa stat faxxist liberali, huwa stat li tagħhom bistajjeb, huwa stat li jrid jimponi kontroll totali fuq l-individwu, issa millix partit jew ieħor, għax fil-verità tnejn li huma qegħdin seniorsi għall-aġenda tagħhom għal għax hemm il-flus. Qed tifhem ġifieri, there's no real choice minn fejn tażel u anke żgħar ġifieri. Kollha revolve around il-lomma tal-Unjoni Ewropea. Il-lomma issa qed tajt jekk kelma Maltija, issa qed tajt il-ħajv tal-bi. Kulħadd irid jara stejjer da minn hemm. Qed tifhem ġifieri, u jekk inti tajt kontra u ma taqbilx, mela allura inti you're singled out u demonizzat and so on and so forth. Allora inti fil-ħajja tiegħek ta' kuljum għas tesprimi ruħek ma tista'. Forsi daħlu policies inti ma taqbilx magħhom. U jgħidlek mela orrajt, mela la inti qed titkellem daqshekk kontra u qed tagħmel qed tixxekkilna l-aġenda tagħna, mela issa hija nuża di l-idea u l-digital ID biex nikkontrollak kif irrid jien. Dak il-periklu. U dik hi l-aġenda. Illi jekk l-awtorità għandha l-intenzjoni li b'xi mod toħno il-libertà tal-espressjoni diġà hija maħnuqa għaliex kemm il-medja hija manipulata u mhux ħanejt xejn barra minnha huma fi żmien il-COVID jiena kull meta kont intella xi ħaġa kontra il-meta kien mhux jaqbżu fuqi tiddelitjali l-informazzjoni li nkun tellajt. Issa dik ħaxħax kienet il-ħaġa. Issa inti immaġina illi għandek dak kollu li inti iċċentralizzat f'parti waħda biss li hija fuq din l-app u forsi inti tibda jinnaf tikkritika l-gvern. Allora l-awtorità li diġà għandha aċċess għall-identità tiegħek b'kollox. Tista' tuża kontrik. U dik ir-raġuni, dik l-aġenda dik li jridu. Għax inti issa għandek skużi barri bil-maqbudin fidej xi ħadd kif il-barri ħajżvija ħannirwi. Ħallina naġnek fejn nixtieq jien u kif irridek jien. Ovvjament qed jagħmlu f'mod bid-diskuża tat-teknoloġija u l-progress u l-avvanzu dal-kollu. Meta l-iktar ħaġa importanti u n-nies li jridu jifhmu, you are born free. Inti m'intix imwielet għandna bil-xismu għandna isna b'sistema ġdida tal-iskjavitu, bil-marka, għax dik ultimately this is the mark of the beast. Ġifieri minn dawn l-affarijiet kollha qed nitkellmu issa għal teoloġija jew filosofija wajdela li trida u kollha miktubin ġifieri u kitibhom San Ġwan 2000 sena ilu. Ġifieri li dik li jridu. And instructions ċar isma' ħaġa waħda biss tittamel, it's not obvious. Imma ħaġa waħda biss hemm tittamel, tittopponi. Trid ma tmux mal-komplement tal-merħla. Għax ħajkollok problemi kbar. Bażikament, mhux ġast fl-immedjat, ħajkollok problemi kbar. Grazzi għal-reġija għandi wkoll prova illi fil-Messiku fl-2004 kien hemm 18 l-impjegat illi kellhom jagħmlu din iċ-ċippa li qed tgħid inti. Jiġifieri skont ir-records l-iktar li tmur lura din il-microchip hija sal-2004 meta kien hemm l-Avukat Ġenerali tal-Messiku u kien sforza 18 l-impjegat jagħmlu din iċ-ċip. Jiġifieri f'dak iż-żmien intużat. Imma min jaf kemm kienet ilha avvintata. Le, ilha avvintata kemm inna fimni bil-computer da ġew. Ġifri min jgħid li din hija conspiracy theory. Le, din hija fatt, dan huwa fatt, le? Ma għax it can manifest in a lot of different ways tal-RFID, orrajt, jinsemmejt l-RFID, imma jista' jkollok bands. Fimt? Mal-ħabsin kien għamlu l-om il-bands.
mhux kienet eżatt RFID, ma mmorrux bot, kienu ħolqu l-Green Pass. Mhux hekk. Ma tistax tidħol ġo restorant inti jekk ma tippreżentax iċ-ċertifikat whatever da li ħadd il-vaccines u ħadd il-COVID, issa ħallija modi kif id-dor magħha ta' msoqgħod niddejja ngħid. Però da kollu kien preparament biex jaraw in-nies kif ħajreaġixxu. U jikkondizzjonaw isma' la m'għandix ma ħadx il-vaccin, ma nistax nidħol restorant jew kafeterja. Ġifri inti l-biża tiegħek illi dik id-dejta mbagħad tintuża biex timpedik milli tagħmel xi ħaġa jekk inti ma tobdix l-ordnijiet tal-istat illi ħajoħroġ bihom minn hawn aħna fejn nafu x'ħajoħroġ bihom u ma ninsewx illi ċertu regolamenti, ċertu liġijiet mhumiex ta' pajjiżna biss, aħna nadottaw liġijiet tal-Unjoni Ewropea wkoll. Appuntu. Meta inti tara what the EU stands for, dal-ħafna EU values u dal-affarijiet kollha serħila. Diġà qed ikun hemm shift anka fil-Parlament Ewropew ma Shift qed ikun hemm. Lej hemm iktar nies jitkellmu, pereżempju, hemm iktar MPs jitkellmu kontra ma tkellem tal-Green Card, di tal-Green Pass, sorry, mhux tal-Green Card, il-Green Pass. Titkellmu kontra Digital ID wkoll. Titkellmu kontra Digital ID wkoll. Fil-plenarja ġimgħa ilu kien hemm dibattitu sħiħ fuq hekk ta' kemm perikoluża, ġifieri u dan il-filmat, recording ta' satejn u nofs, għax naf xi nies minn Malta li telgħu grazzi għal dawn in-nies illi aħna nkunu nistgħu nibqgħu aġġornati għax dawk it-tip ta' laqat ma tantx ħajjiġu exposed fortunatament għax imorru kontra il-maġġoranza tal-Parlament Ewropew. Imma jekk wieħed irid isegwi din id-diskussjoni li kien hemm bi professionals all over the board from different walks of life, forsi nistgħu intellaw ukoll il-link taħt dan il-video biex intom tkunu tistgħu taċċessawh. Ħana millek mistoqsija goffa. Faqqa. Taħseb li l-gwerra hija aljenazzjoni biex xi ħaġa bħad-digital ID tkun tista' tiġi nsef? 100%. There were wars and rumors of wars. Nerġa' nikkwota mill-iskrittura. Qabel ma bdew jidħlu dawn l-affarijiet. Mela kollox distrazzjoni u l-Epstein files u ħaġa oħra biex inti tiġi u l-affarijiet kollha li diħlin in the first place. Bħal din l-aġenda li qed jippuxxa sa-gvern ta' 2050 u ma nafx kienet. U kemm ħankunu aħjar, minn tixtar kemm ġejjin aħjar. Tiqjat tirreferi għal Malta Vision 2050 li bħalissa qed naraw anke billboards. Allora dik l-Aġenda 2050 hija l-aġenda ta' pajjiżna jew hija l-aġenda li timxi hand to hand ma' tal-Ewropa? L-aġenda li għandha għalina l-Unjoni Ewropea for the next x'fadal ġifieri sa 2050. Issa, jekk inti toqgħod you go back in reverse biex tara x'viżjoni għandhom grandjuża għandhom għalina. Meta beħħewilna biex nidħlu ġewilna bellezza l-Unjoni Ewropea raf li ma staġġabu l-pajjiż. Issa biex ma nqogħdux nidħlu fil-merti minn kien fil-gvern, whatever u dal-affarijiet. Il-fattu ma li daw it-tnejn ġiex partiti sinjorsi lill-aġenda ta' Brussell biex niftehmu. Ħadd minnhom ma jisfida lill-aġenda ta' Brussell. Kulħadd irid jilaq, kulħadd irid jinoġob u jitlaq ma the powers that be. U hija it's a criminal institution ġifieri da minn day one bdiet maħmuġa l-Unjoni Ewropea, ma ħalla ma jidħlux hemm. Issa, meta beħħewilna biex nidħlu fit-2003 pinġewilna bellezza. This sounds exactly the same thing di tal-Agenda 2050. L-istess ħaġa tinstema. Mela mhux il-viżjoni għal Malta ta' Malta fl-interess tal-Maltin u lawċin kollha u x'jagħmel sens għalina, le. X'inhi l-impożizzjoni minn Brussell u kif ħadd impakket taħkil issa xi ħaġa grandjuża, imma dejjem elajnjata mal-viżjoni li għandha l-Unjoni Ewropea għal Malta. Basikament. Taħseb li l-viżjoni li għandha għal Malta jew hija one size fit all vision? Hija it is a one size fit all, ma ġifieri aħna rridu. Għax hija l-aġenda li rridu jadottaw il-pajjiżi kollha, ġifieri mhix. Li hu ifhimni, diġà qed tiġi frantumata, ġifieri da kollu xtajdlu Ross Felajn, xtajdlu Bżar Felajn, insomma. Ġifieri da qed ibieħu ħafna aspetti differenti biex ta' parsi jżomwa unita l-biċċa ta' xogħol. Imma n-nies qed taqbżilhom
and they're making everything they can possibly imagine biex dik ta' tiġi impossibbli li titkisser. Imma titkisser di, ħad tispiċċa bil-fors. Jena l-iktar li l-iktar li nħoss meta nisma' nies jitkellmu iħossuhom traduti għaliex inti meta l-Unjoni Ewropea toħroġ b'aġenda, il-pajjiż tagħna mhux bħal pajjiżi oħra, għalfejn ħadd mill-pajjiż tagħna ma jitkellem favur dak li għandna bżonn u dak li m'għandniex bżonn ma nadottawx, għalfejn għandna nadottaw aħna. Xi ħaġa mill-bidu sal-aħħar. L-Unjoni Ewropea ġast meta ħadet il-partiti u the fringe parties, ġifieri, mhux kulħadd imma the fringe parties. Daw bażikament li ħolqu salesmen ta' l-Unjoni Ewropea. Ġifieri isma' jien għandi din l-idea, jien għandi da prodott, intom ħadkunu hemm qed tbiħħuh. Il-liberali jbeħħulek ċertu aspetti b'ċertu mod. Il-konservattivi jbeħħulek ċertu aspetti b'ċertu mod. Jien naf sensemmilek il-ġiex il-main parties biex niftehmu. F'dal każ in-nazzjonalisti u laburisti. Imma mbagħad għandek l-aġenda tal-Green li xorta ħajbeħħulek xi ħaġa aktar far out, tinstema dax, it's very much bażikament il-bottom line biex ma nitfixklux. L-aġenda tal-Unjoni Ewropea u kif se tiġi implementata mal-imħuħ u mal-lifestyles tan-nies. Diki. Mbagħad inti kun minn għalik għandek xi tip ta' għażla dawk aħjar minn dawk m'għandek xejn le mhux vera. Dimen daw għadhom qed skużi jerdaw iż-żejża tal-ħanżira fi Brussell, fl-istess ilma ħanibqgħu. Ara aħna, jiena femni, llum jgħat iktar da qatt ma waqaft naħdem ġifieri, però min jgħat affiljat mal-ebda partit ġifieri. Però we're working għat-tabla ħabel, ġifieri x'jien aktar importanti naraw kif ħan iġġieldu daw l-affarijiet rather milli noqgħod hemm u nitkarrab għall-voti, mhux se noqgħod nitkarrab għall-voti. You know? It might come to a point where we don't even biex niproteġu l-interessi tagħna, it will go beyond politics biex niftehmu. Nkunu prattiċi u ma noqgħodux naraw id-differenzi għax dak ġeneralment hekk u dak ġeneralment hekk, m'hemmx votazzjonijiet imma ħaniftehmu ħaninaqdu. We have the power ta' n-nies għandhom il-poter ta'. In-nies għandhom il-poter. Il-mument li aħna ngħidu le di mhux se tidħol, le di mhux se nagħmluha, le di mhux se nobdu. Xin huma jibdew it's a house of cards, jaqalhom kollox. Qed tifhem jiġifieri apparti orrej għaw daw l-issues imma l-soluzzjoni hekk nistgħu nsolvuhom aħna l-affarijiet u nażlu aħna isma' daw irriduha idea tajba iwa, din ma rriduwix biex idea tajba neħħi. Aħna rridu nkunu. You know, allura aktar minn noqgħod nintilef u noqgħod nara x'irid nagħmel biex ħabba l-Kummissjoni Elettorali u dat-ċerimonji kollha, I don't have time u m'għandix l-inklinazzjoni noqgħod qatt ma kelli. Iktar biex inkun participant li ngħid isma'. Jagħtem jien available biex in-nies jekk irridu vuċi jagħtem lest li nagħmelha. You know, but I have no other interest more than that, ġifieri. Dejjem ġest tkellimt u ovvjament inti għax titkellem kemm darba spissa għax titkellem kif ċertu mod u ma taqbilx dbati anke fin-negozju, you know, jiġifieri għax jiena l-ġurnata naħdem mar-rasi. Ma jew hekk, jew mbagħad tiġi fuqek li mallem, joqgħod titik il-da għax titkellem hekk. Either or you have to go beyond this. Aħna nitkellmu fuq iċ-Ċina. Bħalli kieku iċ-Ċina qisha xi pajjiż li aħna qatt mu ħanaslu nagħmlu bħalu. Forsi politika ta' dittatorjat, authoritarian. Taħseb li l-Unjoni Ewropea hija għada demokratika? Qatt ma kienet, nibdew minn hekk. Hija just kif għatlek il-mod kif bżar fil-għajn. Jien nista' nġiblek kemm trid ta' dokumenti tal-Unjoni Ewropea ġifieri minn Monet u wieħed mill-founding fathers u da. U ma dejjem ridu federalizmu, ġifieri meta naraw dan kollu jippuxxjaw. Federalizmu ġifieri il-one size fit all iktar imponut. Mela xejn m'hemmx option ta' veto issa, m'hemmx option ta' li nista' ma naqbilx u ma nipparteċipax, m'intix tara kif jagħmlu l-Ungeriżi, il-ta' biex nibtehmu l-Orban, jew il-Fiko tal-Slovakkja mhux se jeżbal, jew il-Meloni sa ċertu punt, kull min jew ta' Poland, kull min
Għandu riserva. Għandu riserva fuq ixxi oħra, f'dal każ kienet il-Konsil tal-Immigrazzjoni Illegali. Alright, daw kollha huma mela, huma l-għadu, ma jridux ikunu aligned ma li għandna bżonn bħala nkunu bħala blok. Ma tistax. Inti di qas bħala ideoloġija, daw tipprova ġib l-Unjoni l-Ewropa, bħal United States. Il-United States kien esperiment fej nies minn dinja kollha marru l-Amerika, però kellek nies li bażikament kienu emigranti hemmhekk, bħalma l-Malti marru fl-Awstralja. Qed tifhem? Ma kien għadu social experiment fej kulħadd għadu frisk, kulħadd għadu ġdieq, kulħadd kellu l-bidu fl-istess da. Imma meta titkellem il-ġnus tal-Ewropa, qed titkellem thousands and thousands of years ta' nies li s-settiljaw, imma qed tipprova tibdel xi ħaġa li hija intrinsikament qiegħda fil-kultura. Jiena ma tistax tqabbilni ma xi ħadd Danis. Aħna Maltin, aħna maħniex fis-silġ, aħna maħniex għandna f'temperaturi below zero dal-affarijiet, aħna rridu noperaw mill-framework li aħna għandna li huwa sħana, għandna l-Mediterran, għandna x'ismu, minn hemm irridu nieħdu ħsieb u l-istess ġeografikament daw kollha qegħdin sejf ħad il-kontinent imqabbad ma ieħor aħna maħniex. Aħna maħniex. Sa ftit ilu l-Storm Harry u il-vapuri tal-merċa ma daħlux. X'ħan nagħmlu aħna? U naħseb hija dik il-ħaġa li żommna rridu mill-Ewropa. Għax il-fatt li aħna żgħar. Għax aħna żgħar għandna ma nkunux ikkakmati magħha. Għax aħna pala żgħar teorija, ħalli ma nitkellimx bniedem mela dak ma dak. Min toforina kif, bażikament. Issa kellu t-tajjeb kellu l-ħażin, kien hemm minn bata taħtu ma kien hemm minn gawda wkoll. You know? X'manda xorta kapaċi tinnegozja ma' That's the point. That's the point. U kien jaħdem ma tajjeb, u hekk tittinħadem, jien laqjataw, jien minix tad-dida. Mela jien dik nużad, għas jekk nagħmel armata għandna super special forces li tkun waħda biex nipproteġi l-pajjiż iwa nagħmilha. Però biex nipproteġi l-pajjiż mod biex niddomina pajjiż ieħor le, mhux dak l-iskop. Hemm aħna qatt ma nistgħu niġu interpretati as a threat għax żgħar wisq. M'intix tajt pajjiż fid-dimensjoni tal-Italja, per eżempju, jew ta' Franza, fej an army can grow so much jew tal-Ġermanja li it can actually take over. U għandna poter aħna, x'aħna minħabba l-punt ġeografiku tagħna. Iwa, Ħafna pajjiżi għandna bżonna x'qegħdin eżatt fin-nofs. Mela, mhux ovvja, mhux Jiġifieri ħafna negozjaw mela mmur senjor si jisma' nista' nagħmilha di, sorry ta' headmistress nista' nagħmilha di mur lemmen. Jew mur lem, jekk ma jtinix da, mmur nirranġa mal ieħor, as simple as that. Jiġifieri f'kelma waħda inti favur li Malta titlaq mill-Unjoni Ewropea. 100%. U jistgħu duma jgħidu biex nagħmlu, hekk kienu qalu meta kellna l-Ingliżi jew. Ġifieri, we tried. Il-biża naħseb, il-biża. Imma bil-biża ma tasal imkien. Kellna 20 sena l-pajjiż kien tagħna. You know? Nies ħaddiem ta' kuljum biex niftehmu an average Joe and an average Jane. Setgħu jiżżewġu, jixtru post, you know, għandna dar, mhux post, dar. You know, mhux gabuba, jixtru dar, you know, sabiħ bil-lavur u x'nafjien u kollox da, u paga waħda kont tista' tfendija. Sejt ngħidlek għandna nerġgħu morru lura you know, hemm aspett, why not? Sa ċertu punt. Hemm pożittiv li speċta paga waħda tajjex imma daw dik li riedu. You know, skatena n-nisa biex to destabilize the family. Ġifri ma taħsibx li l-Unjoni Ewropea fil-bidu bdiet mod mbagħad bħalma jiġri s-soltu jidħol l-abbuż u d-deterjorat. Ara, jiena bniedem, meta tara f'din da suġġett li nistgħu ndumu niftħu fuqha. Xorta relatat mas-suġġett tal-lum jiġifieri. Għax tittara inti għandek is-side effect u mbagħad għandek il-kawża x'ikkawża l-kanser, x'ikkawża x'ismu. Meta inti tmur lura u da rajt ħafna jien jiġifieri nista' nġibilkom biblioteka affarijiet tagħhom daw. What the l-intenzjoni dejjem x'kienet, tibda tifhem li dejjem from its core kienet. Maħsuba li. Rotten and corrupt. Għal-kontroll. You know, da ħanajdek fit-2002-2003 ma qalulniex li kien hemm il-Santer jew Sander Commission kienu rreżenjaw il-kummissarji kollha fil-early 2000s. U ta' qabel ta' prodi biex niftehmu, you know. Mela allura xi ħaġa ħażina hemm.
Neħħil dawk daħlu l-oħrajn, neħħil dawk daħlu l-oħrajn. U kulħadd isu jagħmel il-biċċa tiegħu, laqwa li jintlaħaq lan globali. U daw mbagħad imbirikalla kollha mela inti jagħmel xogħolok mela ħol pensjoni hi. Nitkellmu flejjes kbar. U aħna għandna nagħmlu hekk biex nippruvaw nilħaqu mal-ħajja li huwa hemm diskrepanzi kbar. Daw tant huma maqtuwajn mir-realtà tan-nies ta' kuljum li għadin kollha fi Brussell ta' ġifieri, tant huma maqtuwajn mir-realtajiet tan-nies ta' kuljum. Laqqas idea m'għandhom x'inhi what it's like to live f'mod normali biex niftehmu, għax huma qegħdin fil-xismu privileġġjati. To answer your question, meta beħħew għalinna nerġa' nsemmih, min taf kien jaf Madonna x'ġej. Issa qed ngħidha bħala nazzjonalist. Issa min jgħidek għax xorta avolja bħala nazzjonalist I give him the credit that he is due, the props that he is due. Kien jaf, kien qal programm wara ieħor, meeting wara ieħor li ħajalquna hekk. U kienu profetiċi, bażikament. Ma tittara kollox, imbagħad tittara kif il-propaganda machine ħadmet, blajta, kelli 18 sena, it was the cool thing to do. Imma l-lum il-ġurnata, u kemm il-da firmajna u tawna garanzija li mussa jiġri hekk, issa taqbel jew ma taqbelx u x'naf jien, ġifieri, għalu l-kaċċa mussa tintmiss, mura rax ġara. Għalu l-hobbies mussa jintmissu, msiken dawk li jmorru bil-Land Rovers. L-istess. Ġaktarx dawk forsi hobbies, imma xorta, ma jfix tal-abort, mussa jidħol l-abort, jibqgħu jaraw kif se jibqgħu jagħmlu biex jippuxxjaw. U jafu ġifieri li s-sapport, il-maġġoranza mhix għalhekk dal-ħafna tidwir, ħanaraw kif sa nippruvaw nbenġluha. Fimt, imma daqshekk daw determinati li bil-fost it-taddi tagħhom, imma xi ħadd irid jeqfilhom mennu. Fil-fatt konsensa saqsik, bdejna fuq il-digital ID, imma naf li kollox huwa marbut, għaliex wara kollox l-Unjoni Ewropea hija favur il-digital ID u li kun hemm id-data ċentralizzata. Forsi mhux kulħadd, forsi mhux daqshekk evidenti, imma lem qed jimxu l-affarijiet. Però telespettaturi żgur se jsaqsu kif ħanoħorġu minnha. Di inevitabbli, ma nistgħux. L-ewwel santu ħaġa mhux noħorġu minnha. Ma jgħan nibdaw minna, l-ewwel ħaġa rridu nagħmlu nisfidaw. Di musta nagħmluha. Konsensus, isma' di ħanamlu qed tidaħlu din l-idea, nagħmlu ajwa jew le. Imma mbagħad jgħidulek pereżempju ma tkunx tista' ssifer, ma tkunx tista' taċċessa ċertu servizzi tal-gvern, ma tkunx xa jiġri. Le, issa, fimni, but we have to break it down to being l-ewwel net di jekk aħna pereżempju tal-xismu ta' digital ID. Aħna ma nagħmluhiex issa mbagħad flok bħala Malta biss. Aħna naraw minn hemm iktar Malta biss maħniex powerful, imma minn hemm iktar mill-pajjiżi kollha bħalma minna fi żmien il-COVID. Aħna fortunati illi daw l-affarijiet f'pajjiżi oħra diġà ġraw, allura nistgħu naraw naqra trend u nistgħu nkunu naqra iktar kawti. Eżatt. Allura inti aħna isma' dawk qed jagħmlu hekk u dawk qegħdin magħna. Allora tibda minn hemm u tibda tnaqqar, tibda tara kif. Tista' toħroġ il-barra mis-sistema. Toħroġ, just telling them no. Ġifieri, issa laqgħdin fiha naraw kif nistgħu nagħmlu kif nimmanipulaw favorina. Mhux ma tkunx l-ewwel aġenda ma noħorġu meta l-fejn ħammorru. Le, dik ġa bdejna naħdmu fuqha, ġifieri hemm programm misħaħ ġifieri u ħdimna fuq li ħdimnax. That was the ultimate isma' jiena jekk ma rridx nibqa' impjegat u ħaniftaħ rasi jrid nibni l-business tiegħi. And that's what we've basically done. Qegħdin jien u tnejn li minn nies oħra tajbin ħafna, għadna ma ħriġna xejn uffiċjali imma we're working on it. X'qed tissuġġerixxi n-nies li qed jisimgħuna biex noħorġu l-barra mis-sistema, x'tissuġġerixxi? L-ewwel ħaġa rridu nibdew minn dawn, ġifieri nibdew nisfidaw. Ġifieri se noħorġu barra isma' jaħa noħorġu mill-lum qabel għada. Mal-passjoni mal-kelma hekk ngħidu aħna, fimt? Imma when it comes to it, ma rridux naħdmu hekk, irridu naslu sal-inqas da, ġifieri kemm nistgħu sama qed naħdmu to build what we need to be doing, bażikament. L-ewwel santu ħaġa mbagħad ovvjament inti mill-livell ta' from a diplomatic point of view, from a diplomacy tagħmel foreign relations tajbin. Mela nintaqa' ma' bnadi differenti, jiena x'inhuma l-iktar affarijiet importanti. Mela, il-poplu jista' jkun irid tkun
konna l-ikel, aċċess għall-ilma u l-essenzjalijiet. L-enerġija. Issa, l-enerġija, u mbagħad l-affarijiet l-oħrajn. U nibda naqta' deals, jien mhux noqgħod nistenna daw il-bċilaqta fi Brussell min jgħidlek ma jkunx possibbli għax bniedem mhux prattiku, mhux pragmatiku. Li qed tgħid inti aħna nistgħu nkunu self-sufficient. Eżatt, qed tifhem daw ħajkun ta' toqol qed inġib eżempju ta' ġifieri mhux biex dana. Imma Malta it's nothing, you know, it's a city. Hemm cities f'pajjiżi kbar minn Malta u għawdex, ġifieri, you know, mhux ħanaffettwaw daqshekk. Allura meta niġu biex ninnegozjaw, isma', you know, jekk ixtru da, tini bi prezz li nistgħu naffordjaw ħafna. U taqtaw daw it-tip ta' diż negozjati u dal-affarijiet kollha ġifieri. Forsi xi bartering system. Bartering system, of course, you know, għandna l-financial services, issa da, li tihom aċċess għal diversi affarijiet, we can use it. You know, ġifieri. U nibqgħu kollox legali. U nibqgħu kollox legali, mhux hekk. Hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' tkun kreattiv u tkun naqra ballsy, kif jgħidu bl-Ingliż. Ġifieri there's so much one can do. Allura nies bħal Clint li jagħmlu r-riċerka tagħhom u għandhom l-evidenzi u l-fatti. Għadek issejħilhom conspiracy theorists?